wara il-kemtejn il-jam minna ma l-avukat Manuel Xkembri s-sanaddu biex nitkelmu dwar l-Akademja tal-Malti. Naturalment nitkelmu dwar dawk illi jamlu l-Akademja tal-Malti. Illum għanna suġġett interessanti biex nidiskutu nitkelmu dwaru. Ma ħalli nibda minn hawnhekk. Niftakar meta kont tifla żgħira konna iktar noqogħdu barra, speċjalment fis-sajf, u ma nafx għaliex imma l-kliem u r-rakkonti kienu dejjem jaqgħu fuq il-ħares. U mbagħad immorru biex norqdu u ħadd ma jista' jorqod għax konna nkunu mwerurin għaliex qed insemmi dan. Illa għaliex illum student lil Michael Cini. Biex miegħu nitkellmu dwar il-ktieb tiegħu, ktieb li għadu kif ġie ippubblikat, illi jismu Preżenza, inti temmen fil-ħares. Insellimlek Michael, nixtieqlek il-lejla t-tajba. Minu Michael. Michael Cini twielet il-ħamrun fl-20 tal-Lulju tal-1964 u għatrabba ħal-Balzan. Wara li tem l-edukazzjoni sekondarja u ħadem għal xi snin fil-qasam tat-turizmu, daħal jaħdem bħala skrivan fis-servizz pubbliku. Huwa studja s-sena ta' draftsman u llum jokkupa l-kariga ta' senior principal. Matul il-karriera tiegħu studja fl-Università ta' Malta fejn iggradwa fl-amministrazzjoni pubblika kif ukoll bħala arrej tal-provi bil-Malti. Bħalissa qed jistudja l-lingwa Qarbija. Biex jifhem aħjar l-eruq semitiċi ta' il-sin art Twelidu. U jgħod il-mosta ma' Martu Carmen u ibnu Nikolaj. Dana ftit tarif dwarek Michael, imma ħalli nagħdu biex nitkellmu issa dwar il-kitbiet tiegħek. Sa nitkellmu l-aktar dwar il-ktieb Preżenza, imma inti x'ħajrek li tibda tikteb? Kien hemm xi ħaġa li ġalitek taqbad, kont sani taqbad il-pinna illum, taqbad il-keyboard u xek. Jina, minn dejjem inħobb naqra, speċjalment jiġifieri bil-Malti, u meta kont iżgħar, għalkemm ma kienx hawn il-kwantità ta' kotba li hawn illum, però xorta waħda kien hawn kotba sbieħ, kotba ħelwin, taf inti. Jien niftakarni naqra ta' Wenzu Rosi u ta' Fra Modest u Kunċettu Marintoni, jiġifieri dawk illum il-ġurnata jiena nsejħilhom bħala il-klassiċi ta' tfuliti. Naqbel mija. Il-ma jmutu qatt, darbtejn soru tfal, l-inkwitu qatt disin. Naqrom kem naqrom na Italija, xie kultant nkun irrit isu dikin naqra doza. Terġat mura li jo. Tamme ta' kont zaħir, għe naqra xie storja, għek minnom. U dejjem kelli dikki xawqa moħbija, għek li xie darba niprofa niktab xaħġa jena u koll. U ta' kem darba minnom, bat kont jgħat namme xie bicċa xol ma' t-tifelti għaj tal-iskola. U għanna komponimentu dan kien inserta dwar il-ħares. U bdejna ħirġien insomma anka t-tifel tiegħi jiġifieri dak iż-żmien. Beda ħareb daw l-idejat ta' d-dar ta' nanna, il-kmamar il-kbar, il-kurutur il-mudlama, mara zaqsaq waħeda u garigori u xelter tal-gwerra. Għalhekk għażilt li tikteb fuq il-ħares. Għax imbagħad meta spiċċajna rajt l-ispeċi għattaw hekk jien għandi materjal biżejjed biex nibda l-inqas. Qed tifhem u fassalt dan il-pjanek u ħloqt din l-istorja, storja sempliċi u mnar ħafna komplikazzjonijiet żejda. Però li tqanqal element qawwi ta' misteru, forsi minħabba li hija mħawra bħares hekk partikolari. U li kapaċi żomm lill-qarrej bil-kurzita sal-aħħar. Dan huwa l-istil ta' kitba li tħobb tuża inti, Michael, il-ktieb Preżenza? Iva, jiena jiġifieri dena ħadd gost nikteb fuq il-ħares, qed tifhem għaliex kif qatt inti il-ħares huwa dak is-suġġett li lilna jolqotna l-koll. Sewwa, il-ħares dejjem jibqa' il-ħares u jqanqal fina taf inti dik l-immaġinazzjoni, il-fantażija, il-biża, dik l-ansjetà. Min jemmel minn ma jemmix. Min jemmel minn ma jemmix, però kulħadd il-kbar u żgħar, kulħadd joħloq ċertu mistoqsijiet u mistoqsijiet li ħalluna naħsbu Susan, speċjalment dwar il-ħajja ta' wara l-mewt, id-dinja l-oħra, u anka dwar il-misteri li ta' magħhom, meta spirtu jew ruħ aħna ngħidu tinqabad bejn hawn u hemm, bejn id-dinja u d-dimensjoni l-oħra. Li nafu kemm nafu dwar, fehem, żgur li għadna ma nafux biżejjed u minn banda
E danu sabiħta dan misteru l-immaġinazzjoni u l-eċitamentu l-fantaziji li uħloq fejna. Sewa, jibqaw hemm għax inkella jekk dan iskopru x'hemm wara, ma jibqaw misteru xej u jsiru xi ħaġa normali u x'hekk. Ekku, ma kif qiegħda ngħid minn dejjem dawn l-istejjer tal-ħares jishom jiġbdu l-attenzjoni kif għatlek. Il-rakkonti ġeneralment u ma nafx għaliex kienu jħallu għam għal-filaxija daw. Il-klim dejjem jaqa' fuq il-ħares jew inkella xi preżenza kif jiżmu l-ktieb tiegħek. Jien inħares inħares lejn il-ħares bħala parti mis-superstizzjonijiet tagħna u anke parti mill-folklor. Għaliex le, fejn għadhom jissemmew nagħmlu il-ħaddiela l-għajn, id-djar tal-bil-ħares u residenti, r-residenzi mitluqin. Għattifem għax jgħidu li kunu posseduti, u qabel kienu joċew, kif għattinti jinġabru fil-axijiet fuq leti bita d-djar tal-irħula, u jgħodu jirrakkuntaw l-istejjer dwar il-ħares u l-babaw, ta' finti, il-babaw kienu ħolquh biex ibeżgħu it-tfal bih. U kienu jgħidu li kien speċi ta' mostru da' li kien jieħu forma ta' barri jew ħmarek jew xi ġurdin kbir ikrah. Imma dan l-iskop kien biex iżommu l-itfal u anke l-iżgħażagħ miġburin ħalli ma jgħodux jiġġarrewlhom barra wara ċertu ħinijiet. X'in jidlam? Sewa? X'in jidla maħjar tinġabar lejn id-dar? Ċerku, għax taf inti, mbagħad skont it-tradizzjoni għandna wkoll il-famuż gaw-gaw. Iva ta' żmien il-miliet. Ta' żmien il-miliet hu, illi kull min jitwieled fil-lejl tal-miliet. Kull sena kellu battikata u sagrifiċċju kbir da għax dan ma kellu jibqa' mqajjem ma setax jorqod il-lejl kollu. Sawa, fil-fatt kienu jgħidulu, Susan, biex joqot joqot, tittuqob tal-arbiel biex zgur ma jorqoġ da. Sawa, xek għal-ħares għadda t-murajnu biex, kien jimbidel fruħ jew spirtu ek tal-wax u joħroċ joqot jinnaj fit-toru u jwaru l-kulħad bil-krip u t-werzi ek f'nofs tal-lejl. Pero il-messaġġ tal-gaw-gaw kien ġifiri f'din superstizzjoni kien l-speċi ħadd m'għandu dak id-dritt sagrosant. Li jitwilet fl-istess lejl li kien twilet fih il-bambin. Ma jtitwilet jitwilet. Tajjeb, u mux jek, kullum il-ġurnata, ma diġ daqsek problema biex u għed jibqa maqjen fil-lejl tal-miliet. Għaxek kumur il-qoddis ta' nofs il-lejl, bil-pritka ta' t-tifel u jkunem il-korijiet u xnafjen. U għara l-lum il-kappillani saru jamlu l-kafe u jamlu s-sandwiġis u l-kejk. Saw għaf kemm li najd li kibda jbex-bex. U l-lum il-lukandi jamlu l-early breakfast u ma tanċiżi ma diffiċli biex ma jorqoċ u xek. Ekku, għallu immorru għal-ktib tijak u għal-ktib faċli ħanajlek biex taqraħ, ma tanajt faċli, ġifiri, ma t-iddejjaq xanke t-tipa tijaw ija meċxejja. ħanajt ħaġa dwar l-istoria. Min meta jkollu jmur joqgħod man-nanna, Timmy, jibda għaddej minn esperjenzi kemm xejn strambi. Biss, meta darba minnhom jintebaħ li lid ta' xi seta misterjuża tkun salvatu minn inċident gravi, jirrealizza li f'dik id-dar żgur li ma kinux waħedhom. Meta jikber jiskopri li fil-familja tiegħu u propju fid-dar tan-nanna ħafna snin qabel kienet seħħet traċedja li ħallit konsekwenzi koroħ. Aktar mill-li wieħed jista' jimmaġina. Min kien dak it-tifel żgħir li kien qed taħt ċirkostanzi misterjużi u issa wara daż żmien kollu x'riedet ommi ċkejken mingħand Timmy biex forsi sa fl-aħħar ruħha se qed issib il-mistrieħ ta' dejjem. Fil-qsorija l-istorja tal-ktieb tiegħek din Michael. Dak huwa l-qofol tagħha. Sib diffikultà ma biex għaliex hawnhekk qed nitkellmu dwar xi ħaġa li mhix tanġibli ma tmissix ma huwa l-ħares, il-ħares ma jidhirx misterjuż. Ma dan huwa ħares tajjeb, ħares li jipproteġi, ħares li jipproteġi lil min iritu u għall-iskopijiet tiegħu. Għaliex? Għaliex din ir-ruħ dal-ispirtu ma setax isib il-misrieħ ta' dejjem qabel ma jkun hemm xi ħadd f'din id-dar li jiskopri kif kienet seħħet it-traċedja. Ta' tant snin qabel, kif kien hemm dak it-tfajjel ta' seba' snin, il-ħadd ma kien jaf x'ġara eżatt. Tajba minħabba fek dilhom ma setax issib il-mistrieħ ta' dejjem, allura bdiet tħares lil Timmy, bdiet tagħmel xogħla ta' ħares li jiġifieri. Iva. U x'hekk, bdiet ħares lil Timmy biex dan sa fl-aħħar beda jiskopri ħaġa u jiskopri ħaġa oħra u bej jislet xi kelma mingħand in-nanna. N-nanna ma kienx jaqblilha tikxef is-sigritt tal-ħares għax inkella. Taf inti l-ħares jipprovdilek ukoll. Allura kienet se titilfu da jekk titlaq il-siena. Allura Timmy
bej blajnuna tal-ħares, bej xaħġa minnant innanna, kellu jasal biex jiprova jiskopri kif kienet seħed din it-traċedja, għalli dik ir-ruħ tkun tista' tistrieħu xejn. So, Michael huwa suġġett għalkemm misterjuż ħa ngħidu, jekk imma huwa ktieb li jistgħu jaqraw it-tfal ukoll? Iva, la żgur, dan huwa ktieb għal kulħadd. Tajjeb, jiena meta ktibtu l-iskop li kelli f'moħħi kien biex inħajjar iżjed nies jaqraw bil-Malti. Tajjeb. Fil-fatt, ġifiri, jiena nemmen illi il-Malti li użajt fih, ipruvajt nuża Malti ħafif, però Malti idiomatiku, Malti mirqum, u Malti illi ikun pjaċevoli, u xek. Issa li ġej is-sajf tajjeb li nfakru biex naqraw u nħeġġu l-itfal tagħna biex jaqraw. F'ditta snin ilu kien hawn dan il-ħanajdu hekk qed jgħidulna biex meta morru l-baħar nieħdu ktieb magħna. U dan huwa wieħed minn dawk il-kotba li tieħu pjaċir tieħdu miegħek il-baħar. Xtaqt illi taqralna silta mill-ktieb preżenza. Inti temmen fil-ħares. Bil-qalb kollha. Inti temmen fil-ħares fuq kollox ma jkun. Nemmen. Ħanaqra kapitlu li jismu l-Ispirtu juri ruħu. U kien qed joqrob minn Settembru. U t-temp kien ilu jiġma biex jiżvoga fl-ewwel maltempata qawwija li jħobb jagħmel wara xhur sħaħ ta' nixfa u sħana ma taqta' xejn. Anke rreħ kien ifriska xi ftit, u bil-mod il-mod konna qed nerġgħu nduru għall-ħwejjeġ tal-kmim twal. Tadbassir tat-temp kien ilu jwiegħed li ser tagħmel ix-xita. Imma kif jiġilu xi drabi ma setax jaqta waħda. Biżda kien arpatta, għax fl-aħħar it-temp qatalu xewtu. Kienu Caroline konna fil-kamra tal-bejt medin nippreparaw l-affarijiet tal-kors li kien ser jibda daqs ġimgħa wara. Meta ħimbla waqt bdiet tfaqqax xita u qam riefnu. Ftit qabel in-nanna kienet weblet biex tmur santnienu tal-ħaxix, għax dik il-kesħa, żgur li ma kienx se tfalli l-borma minestra mħawra bil-ġbejniet bojot, u xi biċċa l-bejken tajba. Tajt issa waslet jew inqabdet barra. Anke għand tal-ħobs kellha tgħaddi, għax bħallum jaħmel qaq tal-ħmira. Ħadna ħsiebha, u kellha niżlet tara, jekk kienx laħqet waslet. Niżlet bil-mod il-garigor tal-bejt, iżomm il-gabara bil-kikri tat-tew il-plattini vojti tal-gallettini. U xirfet fil-kurutur ta' fuq. Imma kif wasal fras it-taraġ, għalkemm il-passi u t-taħbiġej minn wara ma setax tismagħhom. Taħt il-lajn, rat bħal del fuq il-ħajt risaq leha. Kif daret rat figura ta' xwejħa risqa dritt leha. Kellha żewġ bżaten, wieħed f'kulit, u ma' kull pass li bdiet tagħti bdiet titwiesen l-ewwel fuq bastun, imbagħad fuq l-ieħor. Bajt kienet xi waħda mill-ġirien. Is-soltu kienet tħobb tit-tawli la' Rosi ta' żewġ bibin il-fuq, jew Poli ta' Surġent, jew Saverin b'xi nofs iż-żana bajt minn tal-rejjaq tagħha. Imma li din qatt ma kienet inserta ta' qabel, u tajtax x'iex kienet telet fuq, kienet nixfa ewda u safra mewt. Hekk kif waslet kważi fuqha, hiex wejħa refetida tal-lemin bil-bastun jitrijed, u berqet għajnejha lejn Caroline. Mela allura veru ridet teħles minnha din. Imma Caroline bl-innoċenza kollha għaltilha stenna ftit sinjura ħanejnek jiena tinżel it-taraġ bil-mod li ma tmurx taqgħu u tweġġa kif kien se jiġrieli darba jiena. Għal dan il-kliem hiex wejħa waqfet sobtu bil-bastun fl-arja tħares ċas leha. Tieni sekonda reġgħet qaltilha waqt li bdiet tara fejn se tpoġġi l-gabar li kellha f'idejha. Serħitu fuq is-senduq tas-saqajn tal-iljun li kien hemm f'nofs il-kurutur. U daret bil-ħeffa biex ma tħallix li xwejħa tersa aktar lejn xi fer it-taraġ. Imma dak li rat quddiemha kessaħa. Il-figura ta' xwejħa kienet ftit diġà sessir trasparenti u bdiet tieħu xejra ta' duħħan abjad. F'kemm li ngħidlek, anke d-duħħan beda jisfuma fix-xejn sakemm ix-xwejħa ebet għal kollox. M'għandniex xi ngħidu Caroline twerret, telet b'ġiri waħda l-garigur. U b'nifisha maqtuħu titrijed bil-biża, ippruvat tgħidli dak li kienet għadha kif għaddiet minnu. Jiena l-bidu ħsibt li n-nanna kienet waslet, imma kienx rala xi ħaġa, għax ħlif mara xieħa ma bdejx nifhem. Imbagħad meta bdiet issemmi li rat li xi ħadd isfel, bdejt naħseb li kien daħlilna xi ħadd.
Imma meta qbadt ir-riga twila tal-ħadit u tajt is-salt biex ninżel nara minn daħlilna, waqaft ħesrem. Hekk kif smajt assemm il-kelma ruħ. Qalbi għamlet tik. Possibbli, tajt kienet rat xi ħaġa. Ippruvajt nikkalma. Ma fl-istess imma rix nurija li ma konx daqshekk sorpriż. Għalkemm jinqatt ma kont rajtu, imma xorta waħda kont naf li fid-dar tan-nanna kien hemm il-ħares. Għal daqstant ħallejta tiżvoga u tispjega li x'kienet rat. Sal-inqas dettall ftakret u baqgħet tinsisti li ma kienix l-immaġinazzjoni tagħha. Iva, ruħ kienet żgur daqskemm jiena żguraw. Dik tirrepet il-ħin kollu. Irnexxieli nikkonvinċiha biex ninżlu isfel. Xejxejn araw jekk in-nanna kienx waslet. Bdiet mixja eżatt warajja sakemm wasalna fil-kamra tal-ikel. Riedet taqbad ħwejjiġa u titlaq il-barra darba għal dejjem. Ma rridx taf iżjed b'hemm ġew. Il-ħosta x'wievet tan-nanna fil-bieb ħasadna tnejn. Kienet insertata Valentina tas-Sagristan li kienet tbih il-biljetti tal-lotterija tal-Kappillana ġammariet għall-forn. Offritilha li twassal għad-dar bil-karozza tagħha. X'in daħlet ħasbit naqgħet nargumentaw. Daret fuq u qaltli, x'għamiltilha miskina kif inhi bajda karti. Le nan, qaltilha Caroline, timi ma milli xejn, imma naħseb li lili minn tista' tarani aktar hawn ġew. Tata bewsa fuq ħadda u ġriet il-barra fix-xita qliel. Kien wasal iż-żmien li l-nanna nkellimha bis-serjetà fuq din il-biċċa. Naturalment bdiet tipprova taqtali fil-qasir. Bdiet tixħat u tgħid li ma taf b'xejn u li qatt ma rat lil-ħadd. Qatli dawn kienu kollha immaġinazzjonijiet u fantażiji ta' moħħi. U qamet biex titlaq il-barra mill-kamra tal-ikel. Imma meta fakkart li minn dakinhar Caroline ma kinix se tersaq iżjed għandna, min-nanna reġa' bdiela. Kien biżejjed biex nikkonvija tibda tħol ftit il-sena. Interessanti, għalfatt li Michael irnexxielek permezz ta' din il-kitba anke isek ħadd ritratt ta' dar antika, id-dar tan-nanna, fejn saħansitra semmejt il-senduq bil-saqajn tal-iljun li kien xaħa mhux komuni, rid ikollok, kulħadd rid ikollu wieħed. Imma barra minn hekk anke tajt u rejt ċar il-ħajja Maltija. Saħan sitra xi kien hemm fil-Borma fejn semmejt il-soppa, jiena soppa ngħidilha bil-ġbejn it-friski u xejk. Ħalli nitkellmu ftit issa dwar aspetti ieħor tal-ħajja tiegħek illa għaliex diġà semmejna li għamilt il-kors tal-qarrija tal-provi tal-Malti. Dan il-kors għenek biex bdejt tikteb illa għaliex anke l-istil tal-Malti li użajt huwa stil safi mhux ħażin. Le jiena ngħid għalija il-kors għeni ħafna. Għax permess tiegħu jiena wessajt l-arfin tiegħi fl-aspetti differenti li sawru l-isem Malti. U barra minn hekk tajjibtu koll il-ħiliet tiegħi fil-lingwa u speċjalment kif nesprimi ruħi bil-kidba bil-Malti. Ma bqajtx naħseb u nikteb l-Ingliż għall-inqas kif kont qabel. U kif hawn ħafna minn hekk anke biex jikteb ittra u biex jagħmel korrespondenza hemm qar minuta ġo file jew messaġġ tal-mobile. Jiġifieri. U naturalment mbagħad komplejt jiena napprezza aktar din il-lingwa sabiħa li aħna għandna tant li fl-aħħar mill-aħħar u kif jixed il-ktieb tiegħi tħajjart li nibda nikteb jiena wkoll. Daqshekk jiġifier influwenzani dan il-kors, biss barra minn dan kollu Susan kien hemm xi ħaġa partikolari li jiena nibqa' dejjem insemmi fuq il-kors. Li laqtitni ħafna, xi ħaġa li f'korsijiet oħra forsi matul li għamilt matul karriera tiegħi jiena. Qatt ma sperjenzajta daqshekk, il-fatt li l-għallima ta' dan il-kors ma waslux biex iħarġuna biss taf inti fl-ortografija, l-grammatika, il-morfoloġija, daw kollha importanti u kollha tallimnihom u tallimnihom kif suppost. Però daw ma fux slem. Għamlu pass ikbar, pass li lili jien personali ħalli li impatt qawwi fuq il-karriera tiegħi. Ħafna dan għaliex kellhom dik il-ħeġġa, dik l-enerġija, dik il-karizma u fuq kollox dik il-kapaċità li jittrażmettu l-għalliema l-imħabba li għandhom huma lejn l-isem Malti
fl-istudenti tagħhom. U jiena l-ewwel wieħed fija ġu din hija ħaġa li tant laqtitni u għenitni nħobb iżjed din il-lingwa. U fuq kollox għanqlitni biex nrabb il-kuraġġ u nesponi dak it-talent li jiena kelli. U forsi ma kontx naf bih u xek. U bħal jiena konvint li hawn ħafna li għamlu l-kors u għanqlilhom ukoll li jasponu it-talenti tagħhom. Importanti din. Issa waqt li kont qed taqra jien osservajt li għandek kelma mirquma. Il-kliem t'għedu bil-ħsieb u skont l-idjoma Maltija. X'tgħidilna dwar dan? Tirreva jiddi ħafna inti dak li tikteb sakemm jidhirlek li laħaq il-livell mixtieq minnek. Ħafna ta' jiena ndum niffittaj ġifieri u ndum norqom sakemm ġifieri sakemm ikolli ċans anke meta jkun għandi l-pubblikatur. Il-pubblikatur jiġifieri ħab paċenzja bija għax sal-aħħar nirxieq nirringrazzjah minn hawn il-Horizons tajjeb u ngħidlu ġifieri. Law ħaġa proset tal-biċċa xogħol eċċellenti li jagħmlu fejn jidħol l-settjar id-disinn u kif tista' tara l-qoxra u l-print kollox. Għandu veru tim professjonali u nies li jaħdmu minn qalbhom hemmhekk għax kieku ma joħroġ il-prodott li ħareġ dik ngħid. Tajjeb, però jiena rigward dal qed tgħid inti jiena nagħmilha darba jiena bdejt nikteb. Jiena għandi ċertu responsabbiltajiet li l-qarrej Susan. U barra minn hekk jien inħoss li għandi wkoll obbligi li rrid nirrispetta lej il-lingwa li jiena qiegħed nuża biex inwassal il-messaġġ tal-ktieb tiegħi. Tajjeb, u fil-każ tiegħi jiena nieħu din l-opportunità biex inħawwar kemm nista' l-kitba tiegħi b'Malti idjomatiku, Malti sabiħek, Malti mirqum. Imma li fuq kollox ikun sempliċi u li jinftiehem. Mhux jiġifieri li xi kultant ma nitfax xi kelma jiġifieri għax inħoss li jekk hemm kelma li qiegħda tmut billi nerġgħu nirxu xtawa ftit. Tajjeb, u billi bniedem jiftaħ daqsxejn dizzjonarju mhux se jagħmel xi dnub u x'hekk. Sewwa jiena fin-niżġa nħobb indaħħal wiel u espressjonijiet biex iservi wkoll taġġid għal min qed jaqra, tinsiex il-fl-aħħar mill-aħħar jien l-iskop prinċipali tiegħi. Huwa li nħajjar iżjed nies jaqraw bil-Malti. U japprezzaw din l-lingwa tant sabiħa li aħna għandna u x'hekk. Piaċir tajt li hija lingwa sabiħa. Illum qegħdin nitkellmu ma' Michael Cini, proprjament qed nitkellmu dwar il-ktieb tiegħu Preżenza inti temmen fil-ħares. L-aħħar mistoqsija tiegħi Michael. Dan huwa l-ewwel ktieb tiegħek, l-ewwel pubblikazzjoni tiegħek. Ekku. Għandek ħsieb li jew kellha qed tippjana li jkollok ktieb ieħor li tagħti lill-qarrejja Malti ktieb ieħor. Jiena ma neskludix il-possibilità li noħroġ xi ħaġa oħra fuq il-linji ta' preżenza jiġifieri għax kien hemm min oġbu ħafna u ħallejt xi bibien miftuħin jiena u l-kurzita għadha hemmhekk. Però bħalissa qiegħed naħdem fuq roman storiku li jekk il-babin irid dal-waqt għandu jiġi pubblikat ukoll. U dajn huwa xi ħaġa totalment differenti minn preżenza, però dan jitratta żmien il-furbani u l-ħtif tal-iskjavi taf inti jidħlu s-suldati tad-dejma u l-assiesa tal-maħras u jilħaq il-qofol tiegħu fl-assedju l-kbir ta' Malta tal-1565. Importanti din is-sena qegħdin nifakru l-anniversarju. L-450 sena minn rebħa. Rebħa u din hija rebħa li daqskemm kienet tal-kavalleri. Kienet ukoll tal-Maltin. Jiena naħseb iktar kienet tal-Maltin. Li hawnhekk jiena nixtieq ninsisti u nagħmilha ċara li kienet tal-Maltin ukoll għax l-assedju ntrebaħ mingħajr ma nnaqqas mill-mertu tal-kavalliri tax kienu importanti u kienu jmexxu huma u l-istrateġija kienet f'idejhom, però ntrebaħ ukoll bis-sem tal-Maltin li ċartru demhom ukoll. Sewwa fil-fatt dan ir-rumanz minn barra li fih storja ta' mħabba huwa interessanti wkoll Susan għax fih jispikka element partikolari, tajjeb minħabba li ħares lejn l-assedju minn perspettiva differenti minn tas-soltu. Is-soltu x'aktarx li nisimgħu biss. X'kien qiegħed tiseħħ fl-inħawi tal-porti l-kbir u Santiermu u Kordin u Marsa. Kien hemm il-qofol tal-ġlied. Però din id-darba se nifukaw aktar fuq is-sem tal-imdina fl-assedju. Tajjeb, x'kien qiegħed jiġri l-imdina? Kienet importanti l-imdina fl-assedju l-kbir. X'sem kienet qiegħda tagħti di l-imdina. Għax kienu għedin uħossu, minn xiex kienu għaddejjin n-nies li kienu wara swar. L-imdina ħadet sema attiv fit-taqbit tal-assedju, kienet qiegħda tagħmel li tista' biex tgħin lista u l-birgu u l-kavallerija fuq kollox tal-ordni li nafu li kienet stazzjonata l-imdina, x'kienet qiegħda tagħmel? Kienet qiegħda tattakka u tfixkel biżejjed u l-komunikazzjoni li kien hemm għaddejja bejn Malta u Sqallija biex fl-aħħar waslet l-għajnuna.
infej kienet qed tiġi organizzata. Jidher li huwa ktieb storiku. Naturalment kellek tagħmel ħafna riċerka biex kemm jista' jkun ġveru storikament ikun korrett u ġveru dan il-ktieb. Biex hekk kellimt ħafna nies, jiġifieri rajt ħafna kotba u għamilt ħafna riċerka u rajt mapep biex jiena nkun nista' nagħmel il-qafas tiegħu tajjeb. Sewa, Michael, sendumu ma narah f'idejna dan il-ktieb? Mhux suppost, suppost mias l-ewwel ħaġa minħabba li din is-sena u x'hekk huwa l-anniversarju tal-assedju l-kbir. U jiena jiġifieri qed nagħmel premura li joħroġ din is-sena. Iva. Iva, Michael. Tajjeb, issa ngħid li dan ir-rumanz għalkemm huwa informattiv dwar l-andament tal-assedju l-kbir. Però Susan fl-ebda waqt u bl-ebda mod ma jtaqal moħħ il-qareb informazzjoni storika żejda. Ġuri ħatmu se jistħajlu qed jaqra xi ktieb tal-iskola da, tajjeb in-niżġa tar-rakkont u l-istorja tal-imħabba fih jibqgħu pjaċevoli u mexxejja. Kif għal min iħobb jaqra rumanzi bil-Malti, tajjeb, u niggarantilu se jkun qiegħed kważi kważi jħossu qiegħed jħossu hemm f'din l-avventura. Jiena nawguralek l-ewwel net tal-ewwel pubblikazzjoni tiegħek preżenza. Imma nistennew bil-ħarqa wkoll dan il-ktieb dwar l-assedju l-kbir. Naqraw kemm naqraw dwar l-assedju l-kbir qatt ma nkunu qrajna biżejjed. Kien żmien importanti ħafna għall-Gżejjer Maltin. Michael, nirringrazzjak. Grazzi għalilek. Nittamaw li niltaqgħu miegħek wara li joħroġ it-tieni ktieb tiegħek. Grazzi. Grazzi u nixtieq lek ħafna u ħafna suċċess. Grazzi.